Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-familja ta' Defni Karwana Galizja tilfet żewġ kawżi separati fil-qorti tal-appell fil-konfront tal-avukati Chris Cardona u Joseph Gerada. Il-każi oriġinarjament imorru lura l-2017 meta ż-żewġ avukati kienu fitħu libelli kontra l-istess Karwana Galizja wara sensiela ta' allegazzjonijiet mal-affamanti li għamlet dwarhom fuq il-blog tagħha. Ftit wara l-qtil ta' Karwana Galizja f'Ottubru ta' dik is-sena, il-libelli li involvew ukoll mandati ta' sekwestru kienu twaqqgħu minn Cardona u Gerada b'rispett lejha u lejn qrabata. Dan fl-istess żmien li raġel tagħha Dr. Peter Karwana Galizja kien qed jinsisti li dawn kellhom jieqfu. Minkejja dan wara l-azzjoni minn jeddhom tal-avukati, il-familja Karwana Galizja rikorrit b'kawżi għad-danni kontrihom fejn intalbu jħallsu eluf ta' euro kull wieħed. Fl-appell kontra Dr. Chris Cardona l-qorti fid-deċiżjoni tagħha qalet li qiegħda tastieni milli tieħu konjizzjoni ulterjuri ta' talbiet li għamlet il-familja Karwana Galizja u deċidiet li tikkonferma l-ewwel sentenza u tiddisponi mill-appell minħabba li l-mandat kawtelatorju in kwistjoni ma kienx għadu fis-seħħ. Fl-appell li fetaħ Dr. Joseph Gerada wara li l-ewwel qorti ddeċidiet kontrih, il-qorti tal-appell tagħtu raġuni u revokat id-deċiżjoni inizjali fl-intir tagħha bir-raġuni tkun li l-proċedura li rikorret għalija l-familja Karwana Galizja ma kienx korretta u allura t-talbiet tagħhom qatt ma setgħu jintlaqgħu.